Madwar 900,000 euro minn fondi Ewropej se jiġu allokati sabiex jgħinu fil-finanzjament għax-xogħlijiet li qed isiru fil-binja tal-kumpless ta' St. Michael's Hospice f'Santa Venera. Dan tħabbar mis-Segretarju Permanenti għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi waqt żjara fuq ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa. F'kumment is-Segretarju Parlamentari Zrinzo Azzopardi tenna li l-proġett jinkludi taqsim tat-terapija matul il-jum, post fejn jitpoġġa l-apparat u spazju għal taħriġ edukattiv fost faċilitajiet oħra. Dan b'investiment totali ta' 12,500,000 euro. Dan huwa mezz ieħor kif ninvestu fondi tal-Unjoni Ewropea biex ninvestuhom fin-nies, nagħtu aktar għajnuna biex dan is-servizz tant importanti ta' kura paljattiva ikun jista' jingħata aħjar minn Hospice Malta. Il-Chairperson ta' Hospice Malta Bernadette Bonnici spjegat kif il-proġett huwa maħsub li jkun lest għall-aħħar tas-sena d-dieħla fejn ta' kuljum terapisti u professjonisti oħra fil-qasam tas-saħħa jkunu jistgħu jkomplu jagħtu l-aqwa servizz lill-pazjenti fil-qasam tal-kura paljattiva. Meta jkunu lesti kalla jrid minn hawn sena oħra, din is-sala se tuntuża għad-day therapy unit għall-pazjenti tagħna, jintaqgħu hawnhekk jgħaddu sigħat magħna jisuhom jieħdu naqra break ukoll. Il-kmamar ukoll ansiljari se jkollna terapisti, social workers, psychologists u affarijiet hekk ukoll. Bonnici, filwaqt li esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-finanzjament, spjegat ukoll kif dan il-proġett se jinkludi żoni silenzjużi biex il-pazjenti u l-qraba tagħhom jingħataw is-serħan meħtieġ il-bogħod mill-attivitajiet ta' kuljum.